Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ Sophie Kolser. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattal fina l-fidi, it-tama u l-imħabba. U għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoq ilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostolu Rumani. Eżiż, jiena għadni perswas li d-batijiet ta' issa ma għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li għad trid tidher fina. Il-ħlejja kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-rivelazzjoni ta' Wlied Alla, għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruwa, mhux mir-rajħ, imma minħabba li Alla li xieħdu taħta. Bit-tama li ħlejja huma wkoll għad ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsin u jiksbu il-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitnied bl-ġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma wkoll aħna li għadna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' Wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama, għax kif jista' wieħed jittama il-ħwejjeġ li jkun ġara. Imma dak li qegħdin nittamaw, jekk maħniex narawh, qed nistennewh bis-sabar. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjalu ngħidu flimkien, kbir femilu il-mulej magħna. Meta il-mulej reġġa' lura l-imljasra ta' Sijon, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk intela fomna u blajjat ta' ferħ ilsienna, ngħidu flimkien. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulej magħna. Waħna bil-ferħ intlejna ngħidu flimkien. Biddel mulej xortina bħal widin tan-Negeb. Dawk li jiżrew fid-dmugħ jaħsdu bil-għana tal-ferħ ngħidu flimkien. Huma qusejrin imorru jibku, iġorru żerrija żrieħ, iżda huma u ġejjin lura jiġu b'għana ta' ferħ, iġorru il-qatet f'idejhom ngħidu flimkien. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Infaħrek missir sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal: lil xiex tixbaħ is-saltna tal-Alla u ma xiex se nxebbħuha. Tixbaħ lil żerrija tal-mustarda li wieħed raġel qabad u żeraħħa fil-ġnien tiegħu.
U mbagħad kibret u saret siġra u l-għasafar tal-ajru marru jbejtu fil-frijej tagħha. U reġa' qalilhom, ma xi issa nxabbaħha s-saltna talla. Tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqieq sakemm għoliet il-ħaġna kollha. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Naħseb li ma nkunx nesaġġara kieku ngħid li l-kelma talla hija il-menù tal-ġurnata. Kemm hija sabiħa l-kelma talla, hija dejjem ġdida, hija dejjem ħajja, dejjem qawwija. Kemm jiżbaljaw dawk li jgħidu l-qudies hija dejjem l-istess. Il-kelma talla hija dejjem differenti. Ħanaraw il-qari tal-lum kemm hu interessanti. Fl-ewwel lezzjoni bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-ittra lir-Rumani. U s-silta tal-lum hija sabiħa ħafna. San Pawl qed jara ħafna nies u ħafna nsar qegħdin ibatu. Kulħadd ibati, kulħadd jgħaddi mid-batija. U San Pawl jagħti spjegazzjoni sabiħa tat-tbatija. Ara, dik l-om li tbati biex teduka lill-ulieda. Jien naf dak il-qassis li jagħmel minn kollox biex jiġbor il-komunità tal-insara. Kulħadd jgħaddi mid-tbatija. Il-morda li jgħaddu mid-tbatija fiżika. X'sens fihom, x'sens fiha din it-tbatija? San Pawl qed ixebbaħha mal-uġigħ tal-ħlas kemm sabiħa di. Jgħid tara aħna qegħdin inbagħtu biex jitwielet biex titwielet xi ħaġa ġdida fina. U x'ħaj jitwielet? X'ħaj jitwielet? Għalfejn dan l-uġigħ tal-ħlas? San Pawl għandu dil-frażi mill-isbaħ. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet bl-uġigħ tal-ħlas. U mhux biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied Alla. Mela din it-tbatija qiegħda ssawwarna, qegħdin nitkawġu, qegħdin imbagħtu sakemm niskopru li aħna wlied Alla u nirċievu l-Ispirtu tiegħu. Din hija t-tbatija. Dan huwa s-sens tat-tbatija. Tara l-ħolqien kollu qed jimmaġina San Pawl, il-ħolqien kollu qiegħed f'dan l-uġigħ tal-ħlas. Sakemm il-bnedmin kollha jaslu li jarfu li huma wlied Alla. Kemm sabiħa di. Is-silta tal-Vanġelu San Luqa qed jagħtina żewġ parabboli. L-Evanġelisti jagħtuna, speċjalment San Mattew kapitlu 13, jagħtina diversi parabboli. U dawn il-parabboli osra, imma fihom tarima sabiħa ħafna. Ġesu jgħid f'San Luqa, ma xiex ħan sebħu s-saltna talla. X'tixbaħ, xiex tixbaħ is-saltna talla. Interessanti li dan Ġesu ma jgħidx isma' is-saltna talla tixbaħ lill-armata kbira bħalma kellhom il-Griegi u l-Eġizzjani dakinhar. Ma jgħidx hekk. Ma jgħidx isma' is-saltna talla tixbaħ lill-eżerċitu kbir, lill-poplu kbir. X'hemm minn dan? Tonnu Ġesu ma jarax il-kbir, jara ċkejken. Ġesu jippreferi iċkejken. U s-saltna talla ma jxebbaħx ma' affarijiet kbar, ma' foresta, ma' nafxiex. Is-saltna talla tixbaħ lill-żerrija tal-mustarda. Ħaġa żgħira ħafna. Imma dejn tinżera fil-ġnien, issir siġra u l-għasafar jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Ħaġa żgħira li tikber. Din hija s-saltna talla.
U jsemmi parabola oħra. Ma xiex sens ċabħu għas-saltna talla. Tiġbaħ li ftit ħmira, li waħda mara qabdet u ħaltet ma 3 sijant qiegħ. Ara, din il-ħmira li tintilef fl-ħaġina, imma jkollha effett straordinarju. Ara Ġesu kif jagħmel? Waħda qiegħda espansiva, iż-żerrija li tikber. U l-oħra qiegħda tagħmel il-frott minn ġewwa il-ħmira, mingħajr ma tidher, mingħajr ma tagħmel ħafna ħoss. Kien hemm grupp ta' żgħażagħ fl-laqgħa internazzjonali qegħdin jiddiskutu fuq kif se jagħmlu biex iwasslu l-kelma talla lill-oħrajn. U waħda Afrikana qalet, taf kif nagħmlu aħna? Qalet meta jkun hemm raħal pagan, kif se nagħmlu? Nibgħatulhom ħafna kodba, ħafna x'ismu messaġġiera, ħafna missjonarji, kollha tajbin. Qalet aħna taf x'nagħmlu? Nibgħatu familja nisranija hemmhekk. Tgħix il-Vanġelu u tkun żerrija li tagħti l-frott. Ħaġa żgħira. Hekk ukoll ħaġa żgħira, il-quddiesa li qegħdin nieħdu sehem fija, qegħdin in-nofsija tal-quddiesa li trid tagħti dawl lill-ġurnata tagħna kollha. Din il-quddiesa lill-kelma talla, kelma żgħira li trid tagħti sens, valur l-tbatija tagħna. Il-persuna tagħna li matul il-ġurnata Alla biss jaf ma' min se niltaqgħu, Alla biss jaf fejn se nkunu, li tista' tagħmel ħafna ġid, is-saltna talla. Ejjew nżommu dil-kelma talla f'qalbna u nippruvaw ngħixuha. Nissieħbu llum flimkien biex nitolbu lill-Alla jibgħat ħafna ħaddiema fil-ħalqa tiegħu għaliex il-ħsad huwa kbir iżda il-ħaddiema ftit. Tħalli qatmu lej il-Knisja tiegħek nieqsa mingħand sabiħ ta' saċerdoti li bħala rajja wassisa ta' ruħna immexxuna lejn il-merat ta' dejjem nitolbu. Għamel l-ispirtu tad-dinja u l-kumditajiet tal-ħajja tal-lum ma jdawwarx il-fema ta' dawk li qegħdin qiegħed issejjaħ biex jimxu warajk nitolbu. Għati id-dawl ta' dejjem lil qaddejja tiegħek Sofi Kolser u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Rawwen fostna ħafna ministri xierqa tal-altar tiegħek u difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek nitolbu. Għamil li f'pajjiżna ma jkun hemm ħadd li jasal biex iqis bħala don kbir tiegħek u grazzja li ma bħala s-sejħa għas-saċerdozju u għall-ħidma missjonarja nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex fid-dawl tal-kelma talla li smajna nagħtu sens li tbatija tagħna u nkunu aħna wkoll messaġġiera tas-saltna talla nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom, jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbuk mod speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja. Biex huma wkoll fid-dawl tal-kelma talla tal-lum jarfu li qegħdin f'din it-tbatija ta' tqala, sakemm jarfu li huma wlied Alla nitolbu.
Fl-aħħar nitolbuk għal paċi fid-dinja, nitolbuk għal pajjiżna, nitolbuk għal paċi fid-dinja b'mod speċjali fl-Ukrajna, nitolbuk għal Vant Nofsani, għati jiddawl il-mexxejja tal-ġnus biex jalfu t-toroq ta' dialogu u tal-paċi u mhux tal-armamenti u tal-gwerra nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox u rimana l-kobor ta' mħabtek u tieqaf qatt tissejjaħ minn fostna lub ġenerużi lesti biex jaqduk bħala ministri tiegħek mhux biss pajjiżna iżda kull fejn hemm ħtieġa ta' saċerdoti li jħabbru l-kelma tiegħek bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja għalik. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna lkoll tajtna li nieħdu semm mill-milja tiegħu. Għax li kellu natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fi sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Sophie Korser li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna lkoll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalik. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajħil id-dinja dan il-ġisem u d-dem għad-distija eħlisna mertijiet kollha u minn kull ħadd żommu fidel lejn il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nintemmu x-xahar ta' Ottubru, x-xahar tal-Madonna, x-xahar tal-Rużarju, ejjunu bil-wiefa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbejn insellmu lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Nitolbu. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħġbijat. Bi Kristus jiedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna